Is-sena li għaddiet l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kellu żieda ta' aktar minn 13% fil-passiġġieri. Bil-kap eżekuttiv tal-MIA Alan Borch jinnota illi xhur tax-xitwa kibru b'pass aktar maġġel mill-eqel tas-sajf. Is-Sur Borch qal li s-sena li għaddiet intlaħaq rekord ġdid tal-ajruport meta għaddew minnu aktar minn 6,800,000 passiġġier u kiser ir-rekord milħuq fl-2017. Huwa qal li din is-sena il-kumpanija qed tbassar li t-traffiku tal-passiġġieri jiżdied b'aktar minn 392,000 passiġġier, żieda ta' kważi 6% meta mqabbel mas-sena illi għaddiet. Il-pajjiż bl-akbar ammont ta' passiġġieri baqa' Renju Unit b'1.6 miljun passiġġier, waqt li l-ajruport ta' Gatwick kien l-iżjed illi minnu ġew nies bi kważi 400,000 wasla. Il-linji tal-ajru Ryanair u Air Malta baqgħu l-ikbar żewġ linji tal-ajru li ġabu passiġġieri lejn Malta, kif bejniethom ġarru kważi 4,5 miljun passiġġier. Ryanair ġar 11% iżjed passiġġieri fl-2018, waqt li l-Air Malta ġarret 22% iżjed mill-2017. Il-kap eżekuttiv tal-ajruport Alan Borch innota li l-iskeda tas-sajf li ġej se tara 18 il-żvilupp ġdid fosthom b'titjiriet lejn l-Amman. Is-Sur Borch qal ukoll li f'Marzu ta' din is-sena se jitlesta l-proġett tat-terminal filwaqt li se jiġi finalizzat id-disinn tal-proġett Sky Parks 2 li b'investiment ta' 40 miljun euro se jwassal għall-ewwel business hotel f'pajjiżna. Matul din is-sena wkoll se jsiru l-pjanti għal proġett ta' żona ta' rampa ġdida, kif ukoll żvilupp ta' proġett ta' parkeġġ ġdid. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi faħħaret tkabbir fejn qal li l-ajruport huwa post ta' infrastruttura kritika f'pajjiżna u għalhekk jistħoqlu importanza kbira. Tkabbir kbir mill-airlines kollha, mod partikolari mill-Air Malta u Ryanair, fejn illum il-ġurnata l-Malta International Airport għandu iktar rotot lej l-Ewropa milli hemm ġewwa London Heathrow. This is something naħseb li hija positive ħafna. Huwa pożittiv ukoll ħafna l-fatt li din is-sena l-2019 se naqbżu is-7 miljun passiġġier li se jgħaddi mill-Malta International Airport, which is xi ħaġa li askonna noħolmuha. Il-Ministru Mizzi qal ukoll li tul din is-sena l-Air Malta se tkompli l-istrateġija ta' tkabbir filwaqt li tikkonsolida s-servizz li diġà toffri. Din is-sena l-Air Malta se tkun qed tiffoka fuq tip tal-operat tagħha, servizz ferm aħjar u se nħarsu wkoll lejn North Africa fil-fatt qed nikkonsidraw li nżidu r-rotta lejn l-Eġittu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.